Ħalliku, Sinjuri, nil-qawmana lill-Prim-Ministru Robert Abela fil-Park Nazzjonali ta' Malta. Nistedinkom biex anka tinaqdu miegħi u nagħtu merħba. Il-Prim-Ministru Robert Abela, Ministru għall-Infrastruttura, Trasport u Proġetti Kapitali Ian Borch, nilqawhom magħna. Onorevoli Prim-Ministru Robert Abela, Onorevoli Ministru għall-Infrastruttura, Trasport u Proġetti Kapitali Ian Borch, Diretturi Ġenerali, Segretarji Permanenti, Periti u Mistiedna Distinti. Lodba t-tajba u nilqawkom għaċ-ċeremonja tal-ftuħ tat-tieni fażi minn ħamsa fuq spazji differenti tal-Park Nazzjonali ta' Malta. F'taqali, aranka x-xemx ħarġet tgħidilna bonġu dalgħodu. Qed tinkina minn ħin għal-ieħor imma dejjem aħjar mix-xejn. Din tal-lum fil-fatt hija waħda mill-akbar fażijiet ta' riġenerazzjoni li hija dejja f'taqali għal dawn l-aħħar sentejn. Xogħol kbir li twetta fuq spazju li ninsabu fih dalgħodu dan l-ispazju infatti ħassena biex jitlesta b'investiment ta' 14 il miljun euro. Minna u ftit ieħor se nkunu qed insegu fil-mat wieħed sejara dawk li nħobbu nsejħulhom il-before and after li huma pjuttost impressjonanti. Jiena kelli l-opportunità anke li nsegwi dan il-filmat u intom ħadkunu qegħdin taraw dalgħodu ukoll. Fil-fatt saru diversi xogħlijiet, sar intervent fil-fatt ta' kważi 14 il-1000 metru kwadru ta' pavimentar ġdid fejn tpoġġa madum b'materjal tal-ogħla livell għal spazji u ġonna fil-miftuħ. Inħolqot ukoll il-pjazza li qegħdin fiha bħalissa aħna maħsuba għall attivitajiet kulturali u artistiċi. Sar investiment tal-fuq minn miljun euro fuq landscaping ġdid, tħawil ta' mijiet ta' siġar ġodda ta' znuber, ta' żebbuġ u ħafna oħrajn, kif ukoll eluf ta' xitel ta' fjuri u arbuxxelli. Restawr fuq il-ġebla tal-arkati kollha li qegħdin anke naraw aħna f'dan l-ispazju, għaddew servizzi ġodda għall-irrigazzjoni, dawl kompletament ġdid maġnien kollu. U l-ispazji fil-fatt li bnew faċilitajiet sanitarji u spazji ġodda għar-rikreazzjoni fosthom picnic areas f'żoni differenti. Ġi restawrat ukoll l-amfiteatru kollu imbnew mill-ġdid id-dressings room, il-kmamar u kollha li hemm fl-amfiteatru kif ukoll se jkun hemm mal-fuq minn 850 siġġijiet ġodda għall-udjenza. Inħoloq ukoll spazju ġdid għall-arti u l-esibizzjoni madwar iż-żona tal-amfiteatru. Sinjuri, dan l-ispazju kollu ġdid li qed niftħu llum qed jagħmel parti minn proġett ta' riġenerazzjoni madwar taqali kollu b'investiment ta' miljuni kbar ta' euro li jagħmluh l-akbar investiment fuq spazju aħdar li qatt sar f'pajjiżna. Spazju li meta jitlesta se jilaħħa mal-450,000 metru kwadru ta' spazji ħodor u rikreattivi għall-familja kollha. Sinjuri, wasal il-ħini anka nistieden ħdejja l-Onorevoli Ministru Ian Borch, responsabli mit-twettiq ta' dan il-proġett, sabiex jagħmel l-ewwel diskors ta' dalgħodu. Grazzi, Pauline. Bonġu, Prim-Ministru, Segretarji Permanenti, Diretturi Ġenerali, Diretturi, Kapijiet ta' Entitajiet, rispettivi, u numru ta' mistiedna distinti, inkluż il-ħaddiema u l-kontratturi li ħadmu fuq dan il-proġett. Nsellem ukoll il-mezzi tax-xandir u lil daw kollha li qed iseguna fuq il-mezzi soċjali. Il-Park Nazzjonali ta' Malta. Park Nazzjonali ta' Malta huwa spazju illi qegħdin nirdu pjawħ litteralment u anke fejn kien jeżisti tajnieh l-attenzjoni u l-investiment illi jixraqlu. Hawnhekk ħafna familji jiltaqgħu biex iqattgħu ħin ta' kwalità fl-imkien.
jekkux tmiem il-ġimgħa, jekkux matul xi festa illi ikolna. Però eluf oħrajn jużaw ta' qalib bħala l-ispazju fejn jiġru, fejn jimxu, fejn jipprattikaw l-isport tagħhom. Oħrajn illi minn żmien għal ieħor jitkellmu fuq l-ispazju li jeħtieġu biex jikkempjaw u faċilitajiet oħrajn. U meta smajna dan kollu bħala Ministeru responsabbli mill-proġetti kapitali għażilna li ninvestu wara li nippjanaw permezz ta' master plan iż-żona ta' taqali kollha. Jekk wieħed jieħu l-ispazju illi n-nies kellhom aċċess għalih qabel bdew dawn ix-xogħlijiet kien daqs 30 ground tal-futbol. Meta jitlestew il-ħames fażijiet, in-nies ser ikollhom daqs 60 ground tal-futbol spazju li jistgħu jutilizzaw. Biss wieħed isemmi il-fabrika tal-konkrit illi qiegħda fit-tielet żona illi dalwaqt ikollna ċans ukoll ninawguraw. Dik waħedha huma daqsit grounds tal-futbol spazju li qabel kienet fabrika illi abbużivament kienet qed tiġi użata għal skart tal-kostruzzjoni mormi illegalment. U allura hemmhekk mhux biss ħajkolna l-ispazju għal kunċerti, iżda anke spazju miftuħ matul is-sena kollha ħadrani. Jekk wieħed iżomm illum jikkonċentra fuq dan it-tieni spazju li qed ninawguraw, u allura wieħed anke jħares lejn ix-xogħol illi kien twettaq permezz tal-perit spiteri, ridna nirrispettaw l-arkitettura u dak illi nħoloq fil-passat. Però fl-istess ħin nagħmlu adattament xieraq ħalli noħolqu bħal kif intqal fl-introduzzjoni din il-pjazza il-ftuħ ġdid fuq it-triq prinċipali illi ġibek miż-żona ta' ħattart, l-aċċess għal ġnien ta' żebbuġ illi frankament ħadd ma kien jista' jidħol għalih. U l-bżonn meħtieġ li anke fil-Park Nazzjonali ta' Malta it-teatru jerġa' jingħata l-infrastruttura li tixraqlu. L-artisti jkollhom spazji ġodda fejn jistgħu jesibixxu ix-xogħol tagħhom. Il-materjal huwa materjal tal-ogħla kwalità u huwa wkoll materjal li jaħseb għal maintenance għaliex ħafna drabi bħala pajjiż għandna storja pożittiva li nagħmlu proġetti sbieħ imbagħtu biex inżommu l-maintenance. U allura bil-ħsieb bl-ippjanar rajna kif anke l-materjal li nużaw ikun wieħed illi inaqqas dik il-ħtieġa illi inżommu iż-żamma tiegħu. Aktar il-qudiem warajja ser tkunu qegħdin taraw ukoll u dawk il-familji li min jaf kemm ser jiġu hawnhekk anke fit-tmiem il-ġimgħa li ġejja meta jkollna festa pubblika. Ħajaċċedu għal żona li qabel kienet bini u strutturi illegali jew anke xi uffiċini tal-gvern li żgur mhuwiex il-post fejn wieħed jallokhom. U allura iż-żieda tal-landscaping u meta wieħed ħares lejn il-master plan eventwalment ħajkun qiegħed jesperjenza mixja minn żona għal oħra. U wieħed ma jibdix jagħmel distinzjoni bejn żona oħra, però kif intqal dan huwa t-tieni spazju minn ħamsa illi qiegħed jinfetaħ. Infakkar kif l-ewwel spazju kien dak li inawgurajna f'Novembru permezz tal-Adventure Park. Adventure Park illi issa għandu tagħmir ġdid, għandu spazju ikbar, dan huwa t-tieni wieħed illi qegħdin hawnhekk dalgħodu, it-tielet wieħed huwa dak taż-żona tal-kunċerti u l-ispazju miftuħ, imbagħad għandek żoni oħrajn bħal Farmers Market u anke l-upgrading tal-existing picnic area. Kunċett interessanti għall-aħħar huwa wkoll it-trakka għal min jimxi
u isu ir-rota u aspetti sportivi oħra li ser tkun madwar il-periferija u tgħaddi anke minn ġodda dawn l-ispazji ta' qali. U allura naħseb illi dan huwa wieħed mill-proġetti illi għandi għall-qalbi, proġetti illi ser jerġgħu jagħtu ċ-ċans lil familji ġi hawnhekk u esperjenzaw infrastruttura mill-aqwa infrastruttura ħadranija. Minn hawn nixtieq nagħmel ftit ringrazzjamenti. Ringrazzjamenti lil kull min ħadem. Kienu n-numru ta' entitajiet illi ħadmu fuq dawn ix-xogħlijiet qed jaħdmu u fadlu ħafna x'jaħdmu. Primarjament imma il-Public Works. Il-Public Works illi mexxew dan il-proġett sa mill-pjanifikazzjoni għall-implementazzjoni u inħares il-qudiem għad tkompli tiegħu. Public Works qed ninkludi wkoll ringrazzjament lejn l-uffiċċju tas-segretarji permanenti differenti illi kellu l-Ministeru fl-aħħar snin. Id-Direttur Ġenerali, id-Direttur responsabbli minn dan il-proġett, il-Perit Nadja Kurmi, il-ħaddiema l-oħrajn kollha professjonisti u dawk tal-id illi ħadmu fuq dan il-proġett, il-kuntratturi kollha illi ddeliverjaw u numru ta' entitajiet oħrajn. Infrastructure Malta, Transport Malta u entitajiet li jmorru wkoll lin mill-Ministeru tagħna. Niftakar kif meta bdejna niddeċidu fuq il-fabrika tal-konkrizza biex inneħħuha kien hemm anke dak iż-żmien l-involviment tal-awtorità tal-ippjanar u l-awtorità tal-artijiet. Ovvjament hemm aġenziji oħrajn bħal parks u entitajiet oħrajn illi ħajkolna nżidu anke s-sinerġija bi pjaċir fuq iż-żamma u l-indafa tal-post. Fl-aħħar u mhux l-inqas il-persuna li jiena tlab biex jikkordina dan il-proġett, Sur Jason Migallef, illi kien qiegħed jiġri wara dawn il-plejers kollha sabiex niżguraw illi dan ikun possibbli. Naf kemm l-ambjent u l-ispazji miftuħa huma għall-qalb il-Prim Ministru Robert Abela illi kelli l-appoġġ sa mill-bidu sabiex nagħmlu dan il-proġett realtà u kif wieħed qiegħed anke isegwi dak li qed jintqal fid-dominju pubbliku din ser tkun fuq nett tal-aġenda ta' tmexxija tiegħu sabiex inkomplu issa inresqu dawn iż-żoni miftuħa fiċ-ċentri tal-ibliet u l-irħula tagħna. Grazzi li kulħadd. Grazzi. Applaws mistħoq naħseb wieħed anke jista' jara għalkemm qed ngħidilkom filmat qasir però x-xogħol ikun ħafna xogħol eċċellenti li sar f'dan l-ispazju grazzi għal kuntratturi kollha li ħadmu hawnhekk u anke il-mijiet ta' ħaddiema. Grazzi u proset kbira lilhom s'intendi l-ħidma tkompli għax kif għadna din hija biss it-tieni fażi minn ħamsa. Sinjuri, wasal il-ħin anka biex nilqgħu fostna lill-Onorevoli Prim Ministru Abela li se jkun qed jagħmel id-diskors anka ta' din iċ-ċeremonja tal-ftuħ nazzjonali tal-Park ta' Qali.
Inselmilkom sinjuri l-Odwa Tajba. L-enfasi fuq il-kwalità tal-ħajja trid tkun il-qofol ta' dak kollu li aħna nagħmlu bħala gvern. Il-politika tagħna trid tkun iċċentrata madwar il-bżonn li kulħadd f'pajjiżna iħossu il qed jgħix aħjar. M'hemmx dubju li dak li qed ninawguraw dal-għodu jikkontribwixxi bil-kbir għal dan il-għan. Għaliex il-kwalità tal-ħajja ddur ma' diversi fatturi, semmi l-edukazzjoni, ix-xogħol, is-servizz tas-saħħa. Iżda ċentrali wkoll imbagħad hemm il-ħin ta' rilassament. U hawn se nagħtu wieħed mill-isbaħ postijiet fejn wieħed jista' jirrilassa u fejn il-familji tagħna jistgħu jistrieħu. Fuq kollox, taqali se jkun wieħed mill-ikbar xhieda ta' kif f'dan il-pajjiż irridu u se nkomplu nilħqu livelli ġodda. Ta' kif qegħdin nollu l-standards f'dak kollu li nagħmlu. Biżejjed induru dawra madwarna hawnhekk u naraw ix-xogħol li huwa għaddej f'din iż-żona. Insemmi il-Crafts Village ftit il-bogħod minnha li wasal għall-aħħar fażijiet tiegħu, insemmi l-proġett tas-Central Link Buqana u l-Erjexem. Fejn urejna kif tolli l-livell tal-proġetti infrastrutturali u nsemmi wkoll Adventure Park li diġà ġie inawgurat u qiegħed jitgawda mill-familji u mit-tfal tagħna. Dawn għalhekk huma proġetti li se jgawdi minnhom il-poplu Malti kollu. Għaliex m'hemmx dubju li kważi l-familji kollha xi darba jew oħra żaru din iż-żona tal-pajjiż għal sigħat ta' divertiment. Jekk hux piknik, dawra bir-rota, xi forma ta' sports jew spettaklu. Ta' għali dejjem kien destinazzjoni li tiġbed l-eluf. B'dak li qegħdin nagħmlu llum, irridu li mhux biss li l-familji tagħna jiġu hawnhekk, iżda jiġu hawnhekk f'ambjent illi jkun jilqek aktar. Ambjent illi jkun safe. U ambjent li joffri spazju għal kulħadd. U għalhekk kien floku ħafna l-investiment ta' miljuni ta' euro li sar biex hawnhekk il-familji mhux biss isibu ambjent sabiħ, iżda wkoll ambjent tal-ogħla livell. Kif diġà ġi spjegat, dik li qed ninawguraw illum hija biss it-tieni fażi. F'dan il-każ spazju li kien diġà jeżisti tajnih litteralment il-ħajja mill-ġdid. Estendejnih u investejna fih. Inkluż biex daqskemm jista' jintuża fil-għodu jista' jitgawda fil-għaxija u jsir mekka ta' attivitajiet. Fir-rebbiegħa li waslet biex tibda daqt u kif ukoll fis-sajf li ġej, irridu nibdew ingawdu l-ilieli sbieħ Maltin, fis-sens tradizzjonali u bil-mod normali li konna ngawduhom qabel bdiet il-pandemija. U ċert li hawn għandu jkun post li se jiġbed l-eluf. Min jaf kemm qed iridu jsiru wkoll attivitajiet kulturali u artistiċi. Però nistqarmakom ukoll li f'dan il-proġett l-aktar li għandi għal qalbi huwa dak illi għadu ġej. Il-fażi li se tkun qed titlesta dalwaqt. Fejn żona li qabel kienet tintuża bħala fabrika tal-konkrit u għarrimi ta' skart, sfortunatament, illum ħadniha u qed tiġi konvertita biex għamilniha spazju miftuħ. Din hija żona li stajna għażilna li jew inħalluha kif kienet jew nallokawha għal spazju industrijali. U bżonn ta' spazju industrijali naturalment huwa meħtieġ ħafna. Iżda ridna nieħdu deċiżjoni konxja li noħolqu spazju ġdid tal-familji. Deċiżjoni li flimkien ma' oħrajn li ħadna fl-aħħar xhur juru li fil-waqt li rridu nibnu fuq it-tajjeb, speċjalment fis-settur ekonomiku, irridu wkoll li kollna prioritajiet ġodda. F'dal-każ allura ridna li nagħtu din l-art lill-pubbliku sabiex tingħaqad mal-kumplament tal-ispazju miftuħ li jeżisti diġà ġewwa ta' qali. Buċna minn quddiem nistgħu ngħidu li huwa l-akbar investiment fi spazju miftuħ f'min tal-anqas ġenerazzjoni. Fl-istess ħin naspiraw li ma jibqax l-akbar, għax għal żmien li ġej irridu li jkollna proġetti aktar ambizzjużi. Proġetti li rridu narawhom fiċ-ċentri urbani tagħna. Spiegajt fl-aħħar ġimgħat kif għandna l-ambizzjoni li fis-snin li ġejjin niddedikaw budget record għal proġetti bħal dawn. Daqskemm infaqna fuq l-infrastruttura irridu nonfuqu fuq proġetti ambjentali. Lan tagħna huwa li kulħadd jista' jasal fi spazju aħdar miftuħ mingħajr il-ħtieġa li jaqbad karozza. U biex nagħmlu dan iva rridu nkunu kreattivi. Billi fil-waqt li mmorru fuq proġetti konvenzjonali naħsbu fuq oħrajn ġodda.
Għalhekk fil-waqt li rridu noħolqu network ta' ġonna u iktar parks, rridu nsaħħu proġetti estensivi ta' urban greening. Żoni pedonali fil-lokalitajiet u tagħmel żatt traffiku fejn possibbli u li fuqhom jistgħu jsiru jistgħu jinbnew spazji miftuħa. Irridu wkoll faċilitajiet ta' parkeġġ taħt l-art sa fejn possibbli u kif għamilna hawnhekk it-twaqqih ta' bini eżistenti pubbliku biex isir spazju miftuħ. Irridu nixtru ġonna privati u niftħuhom għal pubbliku. Il-prospetti għaż milli ġej huma sbieħ. Dak li qed nagħmlu llum huwa ċertifikat ta' kredibilità. Huwa l-prova tar-rieda li għandna li ninvestu fis-settur ambjentali, il-garanzija ta' kif iż-żmien li ġej se niksbu kwalità ta' ħajja aħjar għall-familji tagħna. Nirringrazzjakom u nirringrazzja lil kull minn ħadem f'dan il-proġett. Grazzi, onorevoli Prim Ministru, ser nistednu anke timxi ħdejn il-plakka, ser jingħaqad miegħek ukoll il-Ministru Ian Borch, ħalli anke nkunu nistgħu nagħmlu il-ftuħ uffiċjali permezz ta' plakka kommemorattiva għal din il-fażi l-ġdida tal-Park Nazzjonali ta' Malta. Nistieden mill-ġdid il-Ministru Ian Borch il-Prim Ministru Robert Abela li hemmhekk fil-fatt nistgħu niddikjaraw dan l-ispazju ġdid mill-isbaħ tal-Park Nazzjonali ta' Malta miftuħ li fih ser inkunu qegħdin nistiednu lilkom u l-familji tagħkom anke biex tiġu u tgawdu minn dan l-ispazju u anke nieħdu ħsieb dan l-ispazju biex nibqgħu ingawduh minn ġenerazzjoni għall-oħra. Tistir mixja madwar dan l-ispazju fil-fatt nistieden ukoll il-ġurnalisti preżenti il-mistiedna distinti biex anke jingħaqdu f'din il-mixja biex flimkien ikunu jistgħu jagħtu ħarsa lejn ix-xogħlijiet li saru f'din it-tieni fażi minn ħamsa tal-Park Nazzjonali ta' Taqali. L-ispazju u riġenerat saru interventi ta' kważi 14,000 metru kwadru ta' pavimentar ġdid fejn tpoġġa madum b'materjal tal-ogħla livell għal spazji u ġonna fil-miftuħ li bħalissa aħna fil-fatt qed ngħaddu minn fuq dan il-pavimentar. Investiment tal-fuq minn miljun euro fuq landscaping ġdid. Ħawil ta' mijiet ta' siġar ġodda bħal żnuber ta' żebbuġ u ħafna oħrajn. Kif ukoll eluf ta' xitel ta' fjuri u arbu xelli li kif anke tistgħu taraw qed jagħmlu dan il-Park Nazzjonali hekk b'dehra verament sabiħa. Restawr fuq il-ġebla tal-Arkati kollha għaddew servizzi ġodda irrigazzjoni, dawl kompletament ġdid madwar il-ġnien kollu fuq l-ispazju kollu
u anka imbnew faċilitajiet sanitarji u spazji ġodda għar-rikreazzjoni fostom picnic areas f'żoni differenti biex intom tkunu tistgħu anka tgawndu dan l-ispazju flimkien mal-familji tagħkom. Nerġa' nfakkarkom li din hija t-tieni fażi biss minn ħamsa l-ewwel waħda li nfetħet f'Novembru li għadda. Din hija t-tieni waħda u fadal tliet fażijiet oħra ta' spazji differenti li kollha flimkien kollettivament ser jagħmlu l-Park Nazzjonali ta' Malta f'Saqali. Wekku, sinjuri, fil-waqt li għawek aħna nkomplu il-mixja madwar dan il-Park Nazzjonali fit-tieni fażi, il-ftuħ ta' tieni fażi li sar illum, wasalna anka fit-tmiem ta' din it-trasmissjoni diretta. Nistednukom biex tiġu flimkien mal-familji tagħkom u anka tgawdu minn dan l-ispazju. Ovvjament nieħdu ħsieb ukoll dan l-ispazju biex inkunu nistgħu ngawduh minn ġenerazzjoni għall-oħra. Grazzi ħafna talli kontu magħna u minn hawnhekk minn ġewwa il-Park Nazzjonali ta' Malta nixtiequlkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.